ħadd ma jiġi jarani. Għandi familja ħadd ma jiġi jarani. Dan huwa Sean Lee Ritchie ta' 29 sena li ilu snin mal-Fondazzjoni Nazareth fiż-Żejtun u issa residenti f'dar San Franġisk. Sean Lee li għandu diżabilità intellettwali għalilna li m'għandu lil ħadd u li kieku ma kienx għal Dunanċ Sejkel ma jafx x'kien jiġri minnu. U għax naf fejn għadda rasi, għax fej kont sempet rejs, sa 16 ġviri ma għax fej kon nispiċew naqafel minnaf. Sean Lee spjegalna li hu bniedem attiv, imur għax-xogħol kuljum u jħobb il-futbol u jżomm mal-Belt Valletta, il-lokalità fejn kien jgħix. Filgħodu mur x-xogħol, il-Mosta, fabrika ta' ħġieġ, nagħmlu t-tubi, sħabi għamlu tubi, jiena nitpakja, nipportawhom barra minn Malta. Imbikkem Sean Lee għalilna li jimmissja wisq lil Dunanċ Sejkel. Timmissjaħ? Ħafna mimmissjaħ. Għaliex? Għax imnala kienu, għax jisu t-missier tiegħi. Kont nħobbu ħafna. Imnala sibli għax kiku ma għax fejn jgħatjen. Il-maratona tal-Fondazzjoni Nazareth il-ħadd li ġej fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta bil-mira li tinfetaħ dar għal persuni b'diżabilità li jistgħu jgħixu f'kunċett ta' indipendenza fl-ambjent ta' komunità.